fiedu Taljani buona la prima. Ingilterra wieħed, Kroazja xejn. 3 punti importanti kontra avversarju illi nammetti jiena wkoll fil-preview li għamilt iżjed kmini dal-għodu kont qed nibża minnu il għaliex il-Kroazja nafu kemm tawna kedet iżda din id-darba kellna tista' tgħid il-logħba fil-kontrollu b'xorti tajba it-3 iljuni irnexxielhom ġibu rebħa. Logħba li bdiet bl-Ingilterra fuq l-attakk għamilna ħafna mill-ewwel taqsima fuqhom saħansitra qatna l-astab fil-Foden. Tarf din it-taqsima iżda isnatajna l-inizjattiva l-Kroati iżda b'xorti tajba dawn ma kinux perikolużi daqshekk. Tiġi t-tieni taqsima u l-bniedem li ddeċida l-logħba kien Raheem Sterling illi meta kont nitkellem ma' sħabi wkoll fil-ħin tal-mistrieħ għedtilhom Sterling qed jilgħab fil-fatt fl-ewwel taqsima bil-kemm der. Ir-risposta tajilna 10 minuti wara bidu t-tieni taqsima meta skurja l-gowl deċiżiv li qegħdin ukoll taraw fuq l-isfond u f'ġimgħa fejn anki Sterling ħa l-onur tal-Member of British Empire, skurja wkoll il-gowl li bih l-Ingilterra ħadu 3 punti importantissimi għal dak li huwa grupp D. Plejer ieħor li joġobna ħafna llum kien ibniem li tal-assist il-Sterling qed nirreferi għal Calvin Phillips ta' Leeds United illi kellu logħba tajba f'nofs il-ground u rnexxielu wkoll ikun importanti biex eventwalment l-Ingliżi ġibna dina ir-rebħa. Well done Whites, ħarsitna issa tmur fuq id-derby li hemm nhar il-ġimgħa għal darba ġewwa Wembley bejn l-Ingilterra u Skozja logħba li diġà nistenkom lista li jiena looking forward għaliha. U logħba li anki jekk tiġi tajba u nirbħu tkun kważi serħitilna rasna minn passaġġ ar-round tal-aħħar 16. Nota ta' kronaca, il-Kroati wkoll kellhom iż-żewġ plejers tal-Inter mal-ewwel 11, Marcelo Brozovic il-qala karta safra u wkoll inqala fit-tieni taqsima fil-waqt li Ivan Perisic għajla der la bid-90 minuta iżda din id-darba kellu logħba kwieta thank God ngħidu hekk. Imma insomma jiena issa nista' naqaf hawnhekk. Nisperaw li issa għad-derbi inkomplu fejn bdejna llum ħalli anki nġibu rebħa f'logħba fejn nista' nassigurakom jien li l-Iskoċċiżi ser jagħtu ħajjithom biss fuq hekk ukoll nitkellmu nhar il-ġimgħa. Komplu nkitbu fuq il-stazzjon uffiċjali ta' YouTube fejn anki hawnhekk ukoll intellaw il-programm l-intervista, il-programm ta' diskussjoni sportiva illi jkollna kull nhar ta' 5 fit-8. U komplu segwu wkoll l-aħbarijiet li qed intukom fuq il-paġna ta' Facebook issa wkoll għandna xi korrespondenti ġodda li qegħdin jidħlu wkoll biex inkomplu nkabru nkomplu nagħtu servizz mill-aqwa lilkom li issegwuna ta' kuljum. Kif testu minn dan kollu, ma dejjem ngħidilkom għamlu fix jaten tridu. Il-komplement tal-ħadd tajjeb ħbieb.